Tnediet il-kampanja Step Up for Parkinson's b'serje ta' attivitajiet sportivi matul ix-xahar ta' April li huwa dedikat għal persuni li batu bil-kondizzjoni tal-Parkinson's. Dan qed isir b'kollaborazzjoni ma' diversi istituzzjonijiet sportivi biex jittellaw attivitajiet ta' darts, biljard, table tennis, badminton, futbol u boxing. L-attivitajiet għandhom lan li jiġbru fondi għal fondazzjoni Together for Parkinson's biex pazjenti b'din il-kondizzjoni ikunu jistgħu jibqgħu jirċievu trattamenti tagħhom bla ħlas. One News kellem ma' Adrian Asa li huwa manager ta' din il-kampanja u nnifsu ibati minn din il-kondizzjoni. Mhux faċli toħroġ pubblikament, dom sentej u nofs biex aċċettajt il-kondizzjoni, ħafna ansjetà, nuqqas tarqat. Però llum il-ġurnata nħossni ħieles literalment, nħossni gburi li nixxieli noħroġ fil-pubbliku ngħid li għandi din il-kondizzjoni sabiex inkun nista' nkun ta' ispirazzjoni għal ħaddieħor u ngħin lil ħaddieħor permezz tal-involviment tiegħi bħala project manager ta' Step Up for Parkinson's. Adrian kompla jispjega kif mhux kull ġurnata hija wartu żgħar, però qal li l-moħħ huwa l-muftieħ biex tgħix il-ħajja li tixtieq u tkun kuntent. As such, mill-mument kollox ġej mill-moħħ. Il-moħħ għandu l-muftieħ, iċ-ċavetta ta' deċiżjoni tiegħek li inti tkun se tgħix ħajja normali u fil-fatt veru li filgħodu jkun hemm mumenti diffiċli sakemm inti l-pilloli jibdew jaħdmu, però iktar mill-bżonn tal-pilloli l-bniedem għandu bżonn a positive mindset biex ikun jista' jikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħu u jaħseb b'mod pożittiv sabiex ikun jista' jgħix ħajja normali. Huwa ċċena dwar l-importanza tal-attivitajiet li se jsiru dan ix-xahar b'risq l-2000 persuna f'pajjiżna li jbatu minn din il-kondizzjoni. Ċertament l-ewwel nett ħankunu qed nagħmlu awareness favur l-isport kemm huwa importanti, l-eżerċizzju kemm huwa importanti mhux biss għal min ikollu l-Parkinson's anke min m'għandux Parkinson's għax l-isport minn barra li jagħmlek tħossok aħjar fiżikament imma anke jagħmlek tħossok tajjeb mentalment. Tkellimna wkoll ma' Alice Peplow li hija segretarju tal-Fondazzjoni Together for Parkinson's li esperjenzat mill-qrib xi tfisser il-Parkinson's għaliex tilfet lil żewġa għal din il-marda. Hija appellat biex kull min għandu l-Parkinson's jingħaqad mal-fondazzjoni ħalli ħadd ma jimxi din it-triq diffiċli waħdu. Aħna għaqda volontarja u l-unika fondi li nistgħu niġbru huma b'dat tipu ta' membership. U minn hawn appella jekk hemm xi ħadd ibati bil-Parkinson's jew il-familji tiegħu jekk jogħġbok ikkuntattjawna idħlu fuq il-website tagħna, siru membru magħna. Aħna qegħdin hemm biex ma nħallukomx tgħixu il-Parkinson's waħedkom. Preżenti għal konferenza li rati t-tnedija ta' dawn l-attivitajiet kien hemm il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca li ħeġġet lil daw kollha li jipprattikaw l-isport biex jgħinu l din il-fondazzjoni u jagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja ta' dawn in-nies.